Mis-somma sostanzjali l-Fondazzjoni U u l-Patrijiet tal-Kapuċċini ġabru minn maratona ġbir ta' fondi illi saret f'April li għadda inxtrata ambulanza li ser tkun tajnuna kbira fil-gwerra fl-Ukrajna. L-ambulanza ser tintbagħat f'dan il-pajjiż li ilu xhur jesperjenza invażjoni Russa, fejn sertejn biex nies midrubin fil-gwerra jitwasslu l-isptar kemm jista' jkun malajr. Membri tal-militar Ukren ġejjin apposta Malta biex jieħdu magħhom personalment din l-ambulanza li ser tkun mimlija wkoll bil-mediċini. Preżenti għall-lotja tal-ambulanza kien hemm ċittadini Ukreni li qegħdin hawn Malta minħabba l-konflitt armat. Huma qalu li xtaqgħu li jirringrazzjaw lil Maltin kollha tal-għajnuna kollha li nataw. Barra minn hekk sostnew li l-ambulanza ser tkun ta' użu kbir f'pajjiżhom. Is-Segretarju tal-Missjonijiet tal-Patrijiet Kapuċċini Dun Filip Kutajjar tkellem dwar kemm huwa importanti l-ġest uman li wieħed jagħti għajnuna li dawk kollha li jkunu fil-bżonn. Però ħana nixtiequ li nkunu dak is-Samaritani tajjeb mhux nibqgħu għaddejjin u ma nagħtux każ qalb indifferenti imma li mhux biss ukoll li nitolbu għalihom imma wkoll li nagħmlu xi ħaġa prattika u pożittiva. Preżenti kien hemm ukoll Alexia Melkonjan, il-kofundatriċi tal-Fondazzjoni għall-Komunità Ukrena ta' Malta. Hija qalet li s-sitwazzjoni għalihom mi faċli xejn. Filwaqt li ringrazzjat lil Maltin tal-għajnuna ħeġġithom biex jagħtu aktar support. The gratitude is the first and foremost, and I also would like to ask to keep supporting us if possible. I know that we're all getting tired, that the war is unfortunately dragging on.